B'kummenti li jagħmel id-Deputat Nazzjonalista Joe Giglio konferma laqgħa taħra u mqanqla tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li kellha tiddiskuti l-pjan ta' ħidma għal din is-sena. Dwar din il-laqgħa li damet sa tard filgħaxija l-Malta Today irrappurtat li numru ta' deputati nazzjonalisti poġġew pressjoni fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u għaddewlu l-messaġġ li aktar milli se jagħmlu huma aħjar jara x'se jagħmel hu. Fost id-deputati li sfidaw lil Grech fuq dik li sejħula tmexxija dgħajfa kien hemm l-aktar voċiferi Darin Karabot u Joe Giglio li dan tal-aħħar staqsew b'mod ċar fuq il-kontenut tar-rapport tal-Malta Today u bil-kap ma' ġenbu konferma li f'dak ir-rapport hemm il-verità. Tixħat il-rapport tal-faċċata tal-Malta Today ta' nhar il-ħadd li għadda iva jew le. Matthew, il-rapportaġġ li qed tirreferi għalih ma kienx kompletament korrett. Min informazzjoni addizzjonali li kiseb One News fl-aħħar jiem, il-laqgħa spiċċat maqsuma f'żewġ fazzjonijiet bejn dawk li huma kuntenti bil-kap Bernard Grech u dawk li bdew kontinwament jisfidawh biex jgħid qed jagħmel biex it-tmexxija tiegħu tinħass aktar. Fl-istess laqgħa li kienet maħnuqa biġriet u argumenti l-eks kap Adrian Delia għamu għamel punt fuq dak li qalet Claudette Buttigieg fuq ir-radju tal-Knisja ftit jiem ilu. Buttigieg iddikjarat li ma jiddispjaċiha xejn li kienet minn ta' quddiem fost il-Blue Heroes u marret ant il-President ta' Malta fil-Palazz ta' Sant'Anton biex jitqaċċa Adrian Delia minn kap tal-Oppożizzjoni f'sajf jaħraq għal Partit Nazzjonalista. Il-laqgħa mimlija ġlied li issa anke Giglio konferma li kienet vera saret wara li Bernard Grech ħatar shadow cabinet ġdid fejn kellu jagħmel dak li qaltlu il-fazzjoni ta' Beppe Fenek Adami. Dan kien jinkludi li daħħal lura fix-shadow cabinet lid-deputati ta' Gonzi PN bħal Chris Sajt u Karl Mifsud Bonnici. Iżda wara li jagħmel kif qalulu huma minflok laqgħuh bil-fjuri komplew jisfidawh fil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari.